Kważi 4 minn kull 10 negozji f'Għawdex jemmnu li din is-sena se jmorru għar mis-sena li għaddiet, filwaqt li huma biskwart tan-negozji dawk li jemmnu li se jmorru aħjar mill-2022. Dan joħroġ minn servej li sar fl-aħħar 15 mill-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu il-GTA fost in-negozji f'Għawdex. Dan is-servej l-assoċjazzjoni ġabret informazzjoni minn employers f'dan is-settur tal-akkomodazzjoni, ristoranti, dawk li jaħdmu fit-trasport u anke f'attrazzjonijiet turistiċi fost l-oħrajn. F'dan l-istħarriġ il-maġġoranza tal-operaturi tat-turiżmu f'Għawdex indikaw li huma bħalissa jimpjegaw ħafna ħaddiema barranin. 60% wieġbu li għadhom isibu diffikultà biex isibu ħaddiema ġodda għaliex ħafna mill-impjegati ma jkollhomx għarfien bażiku tax-xogħol li jidħlu għalih, filwaqt li numru minnhom ma jdumux jaħdmu fl-impjieg li jkunu daħlu għalih. Problema oħra esperjenzata minn dawk li jħadmu hi li l-impjegati ma jkunux jafu jitkellmu bil-lingwa Ingliża kif xieraq, xi ħaġa li hija essenzjali għal xogħol fil-qasam turistiku. Madankollu l-parteċipanti f'dan l-istħarriġ xorta jemmnu li l-istabbilimenti tagħhom jilħqu l-aspettattivi tal-viżitaturi. L-istħarriġ jitfadaw anke fuq iż-żieda fl-ispejjeż, partikolarment il-pagi tal-ħaddiema u l-prezz tal-ikel u x-xorb li qed jisplodi kaġun tal-inflazzjoni. Is-servej tal-GTA juri li 25% tan-negozji Awċin qed jistennew sena aħjar mill-2022, 38% qalu li qed jistennew l-istess negozju bħas-sena ta' qabel, filwaqt li 37% qalu li qed jistennew li jmorru għar mis-sena l-oħra. Fi kliem sempliċi, 4 minn kull 10 għandhom previżjoni negattiva l-bqija tas-sena. Il-GTA stqarret li wara dan l-istħarriġ se tkun qed tirrakkomanda diversi proposti lill-awtoritajiet biex dawn il-fatturi li ħarġu mis-servej jiġu kkunsidrati għal benefiċċju tas-settur tat-turiżmu Awċi.